Fl-aħħar ġimgħat ħareġ ċaru tont mix-xhieda fil-qorti illi l-ftehim tal-Gvern Laburista ma' Vitals Global Healthcare kien wieħed mhux biss dubjuż iżda skont l-Awditur Ġenerali Charles Degwara saħansitra illi t-tender kellu jiġi skwalifikat. Madankollu il-poplu Malti u Awċi għadu qed jistenna lill-Gvern issa mmexxi minn Roberta Bela sabiex jieħu azzjoni immedjata u jwaqqa' il-kuntratt li sar għal beħ tal-isptarijiet bilan illi ma jibqgħux jinsterqu miljuni minħall il-poplu. Kien l-eks Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna illi fil-qorti sostna illi mill-wediet illi saru mill-kumpanija barranija dwar x'ser ikunu qed jagħmlu fl-isptarijiet illi nbijaw lil privat ma sar pratikament xejn. Bl-Awditur Ġenerali jisħaq illi minkejja li jeżistu frameworks u liġijiet sabiex wieħed isegwihom fl-aħħar mill-aħħar hija l-kuxjenza tal-individwu illi tħollu torbot. Dwar dan kollu Net News taqsa lis-suċċessur ta' Cicluna, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana, illi min-naħa tiegħu qal illi l-pożizzjoni ta' Degwara kienet ċara għal kulħadd. Fuq il-kwistjoni ta' Vitals jew Stewart, naħseb li l-Awditur Ġenerali mill-pożizzjoni tiegħu ċara, il-Gvern fil-jiem li ġejjin, fil-ġimgħat li ġejjin, ser ikun qiegħed jippronunzja ruħu aktar fuq dawn l-affarijiet. Madankollu mistoqsi jekk hux sodisfatt bis-sitwazzjoni Caruana indika li minflok iwaqqa' dan il-kuntratt skandaluż ser ikun qed issaħħaħ il-ftehim ma' Stewart Healthcare. Inti sodisfatt però bil-Vitals? Naħseb il-kwistjoni Vitals ormai hija sorvolata. Vitals m'għadhomx hemmhekk, illum qed nitkellmu fuq Stewart. Għaldaqstant kif qed ftit tal-ħin ilu irridu naraw kif ma' dawn l-atturi li għandna llum ser inkunu qed nagħmlu l-aħjar fil-qasam tas-saħħa fl-interess tal-poplu Malti u Awċi. Sodisfatt bi-Stewart? Nerġa' ngħidlek, ser inkunu qed naraw sabiex ikollna ftehim illi bih inkunu nistgħu nagħmlu l-aħjar iva għall-poplu Malti u Awċi. Mistoqsi wkoll dwar is-sitwazzjoni li jinsabu fiha l-ħaddiema tal-kumpanija tal-gaming NetEnt li spiċċaw mingħajr impjieg ħabta u sabta. Il-Ministru Caruana insista illi sissa il-Gvern għadu qed ifittex is-soluzzjonijiet. Din hija ixxu li kumpanija xtrat l-oħra u rridu jagħmlu downsizing biex ikunu iktar effiċjenti. Min-naħa tagħna, min-naħa tal-Jobs Plus, qed tagħmel dak kollu possibbli sabiex dawn in-nies issibilhom impjieg alternattiv. Francesco Catania għal Net News.